Jekk taħseb li fuq il-post tax-xogħol tiegħek għandek kollega li verament ħaqqu premju għall-bżolija tiegħu, issa għandek l-opportunità li tinnominah sabiex ikun fiċ-ċans li jirċievi rikonoxximent meħtieġ. Din is-sena se jkun hemm 8 kategoriji li se jippremjaw fosthom il-ħaddiem mudell tas-sena u dak li jħaddem ukoll se jiġi rikonoxxut. Dan il-premju tnieda mill-Ministru għall-Ugwaljanza Edward Zammit Lewis li fisser kif b'dan il-premju se jiġu rikonoxxut il-ħaddiema li jħaddmu il-valuri u l-etika. Saħaq li għandna poplu ħawtielu jeżistu nies li jħaddmu li jirrispettaw id-dinjità tal-impjegati tagħhom, jħaddmu l-ugwaljanza u responsabilità soċjali. Dawn qal il-Ministru Zammit Lewis huma parti minn dawk li qed joħolqu l-ġid fil-pajjiż. Fuq kollox, Dr. Zammit Lewis qal li din l-attività annwali hija ċelebrazzjoni tas-suċċess li qed ngħixu flimkien f'pajjiż li jippremja l-bżolija, iħaddan id-diversità u determinat li jikseb ugwaljanza għal kulħadd u f'kull aspett. Il-nominazzjonijiet tal-premjijiet rispettivi ntlaqgħu sal-25 ta' Ottubru li ġej u l-applikazzjoni tistgħu jinkisbu mill-Ministeru, mill-Kunsill Lokali jew permezz tal-paġna tal-Premju Nazzjonali Ħaddiema tas-sena fuq Facebook. Ir-rebbieħa jitħabbru fis-serata finali nhar l-4 ta' Diċembru. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.